Qegħdin hawn quddiem Kastilja biss ftit minuti wara li l-Prim Ministru għadu kif ħa il-ġurament tal-ħatra. Kif tistgħu taraw warajja ħafna partitarji tal-Partit Laburista u aħna ġejna nsaqsuhom ftit mistoqsija fuq x'jaħsbu dwar din ir-rebħa. Ir-raba rebħa storika l-Partit Laburista reazzjoni ta'. Ovvjament ferħanin ħafna għal din rebħa li qatt ma kienu bħala Malta. Fil-fiduċja ovvja tal-Prim Ministru tal-Kap tal-Partit Laburista bil-Partit b'kollox għal futur li ġej qudiemna. Ma telifx. Għajnuna, xogħol. Ferħana ġifieri. Ole, mhux hekk. Ferħ biru u jixraqlu għal ġid kollu li għamel għal pajjiż. Għalfejn taħseb li naqas id-distak mill-elezzjoni li għaddiet? Għax da għamel il-ġitu. Żiet il-kulħadd, kemm petrol fil-pandemija, għajna mexjien, il-pensjonanti bomba għedin jien meta kont naħdem, kelli fuq 700 kelli. Issa għandi jiżjed fuq tal-mar kollox, nexta senjura. Nikla l-kafe ankor din naxnaqat il-pasti senadhom qabel is-senjuri kienu jiġu jieħdu. ħafna żgħażagħ ma jafux jiġifieri tbatija la batejna aħna lek. Imma xorta ferħanin bir-rebħa? X'inhu? Ferħanin bir-rebħa? Mela, ma l-Partit Nazzjonali xi darba ġab daqshekk punti. L-iktar li ġab 13,000. Forse ma jinxennes. Il-messaġġ huwa li nkomplu naħdmu u naraw in-nuqqasijiet u rridu naħdmu fuqhom.